Insellimlek xarmejn ninsab issa ġewwa l-Iklin, waħda minn 26 lokalità f'Malta minn total ta' 34 fejn qed isiru l-elezzjonijiet tal-Kunsill Lokali. Infakru li 8 lokalitajiet l-oħra jinsabu f'Għawdex filwaqt li fil-lokalitajiet kollha madwar Malta u Għawdex imbagħad qed issir il-votazzjoni għar-referendum dwar il-kaċċa fir-rebbija. Ġewwa l-Iklin minn total ta' 184 kandidat li ppreżenta l-Partit Nazzjonalista insibu 5 kandidati. Dawn huma Giuseppe Attart, Yvonne Bartolo, Anthony Borg, Anthony Dalli u Dorian Xiberas. Għal-Partit Laburista imbagħad għandna lil Maris Azzoppardi, Wilfrid Buttigieg u Martin Fenek. F'din il-lokalità m'għandna l-ebda kandidati f'isem l-Alternattiva Demokratika jew inkella kandidati indipendenti. Infakru li l-votazzjonijiet kemm għal-referendum kif ukoll għall-Kunsilli Lokali fetħu fis-7 ta' dalgħodu u jibqgħu miftuħin sal-10 tal-lejla. Għal-referendum dwar kaċċa fir-rebbija jistgħu jivvutaw dawk kollha li għalqu 18-il sena filwaqt li għall-Kunsilli Lokali jistgħu jivvutaw persuni minn 16-il sena il fuq. F'din għall-lokalità tal-Iklin hawn 2213 il-persuna li huma reġistrati biex jivvutaw fil-Kunsilli Lokali. Minn dawn ma ġabrux il-vot tagħhom 135 persuna. Dan ifisser 4.8% ta' dawk eligibbli. Dan l-ammont huwa 0.2 perċentwali meta mqabbel mal-aħħar elezzjoni tal-Kunsilli Lokali li f'din il-lokalità saret fl-2012. Mill-Iklin jiena ngħaddi l-linja lura lilek xarmejn fl-istudio ta' Net Television. Insellmilkom.